Deputati nazzjonalisti sabuha diffiċli jispjegaw għaliex il-Partit Nazzjonalista jattakka lil gvern fuq l-enerġija. Dan minkejja li fl-2013 fil-Google Group tiegħu Tonio Fenek jikkwota nies intelligenti li jemnu li l-gvern se jirnexxi fl-enerġija u jaqbel li l-Partit Nazzjonalista għandu nuqqas ta' kredibilità fl-istess settur. Minkejja li kif imwiet raħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma fil-waqt li s-saħħet l-ene Malta u qed issir il-qalba għal-gas, dan kien il-kumment tad deputat nazzjonalista Ryan Kallus. Fl-enerġija sissa baħrajna, suppost kellna power station imma għaddew sentej għat manna xejn. Tonio Fenek stessa ammetta li nis intelligent. F'dan moment ma stax tajt li fl-enerġija sejrin tajjeb, għax dak li mwadinat ma rajna xejn minnu. Però il-kisbiet fl-ene Malta ġew iċ-ċertifikati mill-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's bħala kruċjali fit-tkabbir ekonomiku li qed jirreġistra pajjiżna. Barra minn hekk f'Ottubru tas-sena li għaddiet, l-Aġenzija Moody's ikkonfermat il-marka pożittiva fuq l-ekonomija Maltija u semmiet kif fost oħrajn ir-riformi fil-qasam tal-enerġija qed ipoġġu lil Malta f'qagħda b'saħħitha. Għal dan ir-rapport Tonio Fenek kien qal lill-Google Group li taħdan il-gvern saru jdoqqu biss id-diska tiegħu. Id-deputat George Pulicino wkoll għażel li jkun negattiv u ma jirrikonoxxix il-ħidma li qed issir f'dan il-qasam. Tonio Fenek stess ammetta. Meta ħatinqata'ż-żigarella? Tajtu għaż-żigarella? Oħrajn għażlu li ma jikkummentawx fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ukoll der li ma kellux jgħid għall-mistoqsija tagħna. Jekk il-nies intelligenti jemnu li l-gvern se jirnexxi fl-enerġija għaliex il-Partit Nazzjonalista jsostni mod ieħor? Għaliex il-Partit Nazzjonalista jgħid mod ieħor? M'għandix kummenti sinjor.